Aktar minn 500 ħaddiem fil-Kulleġġ Malti għall-Arti u x-Xjenza, l-MCAST se jibdew igawdu minn kundizzjonijiet tax-xogħol u salarji mtejba permezz ta' ftehim kollettiv ġdid. Il-ftehim kollettiv ġie siġillat wara sena u nofs ta' diskussjonijiet bejn l-Unjon tal-Għalliema u l-MCAST u ġie ffirmat fil-preżenza tal-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo. Il-President tal-Unjon Marco Bonnici qal li t-triq tan-negozjati kienet waħda twila u diffiċli. Dan huwa ftehim li huwa importanti ħafna, għax dan qed iwassal li daw il-grati qed par ma' istituzzjonijiet oħra, istituzzjonijiet li mhumiex vokazzjonali huma akademiċi, imma li fil-passat kien hemm diverġenza kbira bejn l-MCAS u bejn dawn l-istituzzjonijiet. Ġew qed nitkellmu fuq kondizzjonijiet ta' xogħol li huma mtejba, qed nitkellmu fuq salarji li huma mtejbu, qed nitkellmu wkoll fuq gradi, possibilment ta' gradi ġodda, inkludi l-gradi tal-professorati tisejħulhom. Is-Sur Bonnici spjega li b'kundizzjonijiet tax-xogħol imtejba u pakkett finanzjarju aħjar se jservu f'tagħlim aħjar għall-istudenti Maltin u Għawċin. Il-prinċipal tal-MCAST, il-Professur James Calleja, jiddeskriva l-ftehim bħala neċessarju u qal li se jolqot grupp ta' aktar minn 500 persuna. Dan l-ftehim ifisser bidla għall-istituzzjoni li għal-MCAST u rikonoxximent li l-edukazzjoni vokazzjonali mi xejn inqas minn setturi oħra tal-edukazzjoni. Il-prinċipal żied jgħid li dan il-ftehim wasal grazzi għat tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza l-pajjiż. Saħaq iżda li dan it-tkabbir issa jpoġġi responsabilità ikbar hekk kif l-edukazzjoni trid tingħata aktar prijorità. Il-Ministru Evarist Bartolo tenna li m'għandux ikun hemm differenza bejn edukazzjoni vokazzjonali u akkademika, iżda bejn edukazzjoni tajba u ħażina. Saħaq li l-edukazzjoni fl-MCAST m'għandha xejn inqas minn istituzzjonijiet edukati oħrajn li għandhom jaspiraw li jsiru bħal l-MCAST fejn irresqu lill-bank tal-iskola eqreb lejn id-dinja tax-xogħol.